Ftit tal-jimilu l-Gvern ħabbar li se jibda xogħlijiet importanti f'Arlabsi u dak imwiet m'għadamx ma beda. L-aħħar jiem raw ħaddiema diversi wettqu ħidma biex din il-bajja li jiffrekwentata mis-siġġiewin u diversi turisti tingħata dera aħjar u jiżdiedu l-faċilitajiet. L-ewwel xogħol li sar kien l-installazzjoni ta' railings li jgħinu lin-nies jinżlu fil-baħar f'postijiet li jiżolqu ħafna, kif ukoll railings oħra li jagħmlu l-blat iktar sigur għal kulħadd, speċjalment għal viżitaturi li huma naqra iktar imdaħlin fi żmien. Minħabba li l-post fix-xhur tax-xitwa huwa espost iktar għall-elementi tan-natura, kien hemm ukoll trejqa li tagħti għas-sellum li wkoll ġiet ta' periklu. Din il-parti wkoll tranġat. Żorna din il-bajja biex naraw il-bidliet li saru l-ħaddiema għaddejjin bil-ħidma tagħhom. Persuni li jiffrekwentaw din il-bajja deru apprezzaw ix-xogħlijiet. Lejli ma tellefni xax jena kemm ninżel jom s-sanot fuq il-bajja, li terranġa dejjem tajjeb, ġifieri kien hawn naqra bżonn tarranġar. Għax hawn bżonn, jew hawn bżonn li jsur dak l-affarijiet u tiġi sabiħ iżjed il-bajju. Sabiħ iżjed il-bajju. U ma telfitx mill-esperjenza tiegħek tal-bajja? Le laqqax xejn jew għas tkun taf li din jaħdmu hawn ġifieri jew għas tkun taf li din jaħdmu. Ta' emerġenza. Ix-xogħol qed isir ta' emerġenza. U nirringrazzja lill Cleansing Department għax dok ex ħaddiema sħabej li qed jiġu fis-statijiet wara l-ofsinhar jagħmlu dak ix-xogħol ġa dik ix-xmux u ħaqhom mhux prosit ta' ħaqhom rigol ħaqhom. Għan-nies li huwa għax xogħol fi weġġew in-nies hemmhekk ma kienux. Dak żaloq dik żalqet dak l-isptar dik ambulanza u dak għamlu naqa' konkurs sewwa. Irranġaw it-trejqa wkoll. Issa għax iċċaqlaq ix-xogħol ta' emerġenza. Taw imbirikalla taw il-konkurs s-sallum dal-lej. Dal-lej taw il-konkurs minna ħata l-konsil. Iktar ma tejn il-bajja, iktar tamela izbaħ u iktar nġibu turisti hawnhekk. Imma l-iktar ħaġa fil-verità ma tisimgħux il-ħoss. Għalhekk wara li l-bajja kienet mitsluqa għal diversi snin anke b'nuqqas ta' attenzjoni tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi, issa l-Gvern permezz tal-ħaddiema tiegħu qed jagħti spinta lix-xogħlijiet biex din il-bajja titgawda b'mod iktar sigur.